Il-ħsarat fil-Knisja ta' Ġiesu fir-Rabat huma ferm akbar minn dawk maħsuba, kif issa ġala darba tnadda fit-terapin ġew skoperti iżjed ħsarat. Kif spjega l-Gwardjan tal-Komunità Franġiskana fir-Rabat, Patri Martin Koleiro. Skoprejna li mhux biss l-artal inkiser, l-artal pratikament sibna ħansalvaw xi ħaġa minnhom ma ħriġnieh letteralment fil-karretti biex it-tarelħam spiċċa, imma irid tinbidel l-art ta' mad-dawra kollha, l-art tal-irħam tissir ġdida, dik li ħansejħula il-Presbiterju għandek. Minkejja l-għajnuna tal-Gvern u tal-Bank of Valletta, l-appell tal-Komunità Franġiskana jibqa' wieħed sabiex il-poplu jibqa' jkun ġenerus. Sa dan it-tant, ix-xogħlijiet biex din il-Knisja terġa' lura l-glorja tagħha diġà bdew. Issa se jibda jinħadem l-artal, ġieri ġew ħadu l-qisien, ħadem artal bħalma kien hemm għax dak kien parti bħala disin mill-artal il-kbir, ġifieri mhux se nagħmlu xi disin ġdid, ħanagħmlu l-istess disin li kien hemm qabel. Nittamaw qed naħsbu li dak l-artal ħajkun lest sa Diċembru. Ix-xogħlijiet l-oħra fuq il-Presbiterju, l-art li ddawwar l-artal se jibdew wara l-miliet biex ikunu lesti sal-festa ta' San Giuseppe iċċelebrata f'Marzu. Intant fil-jum tas-Sebt tibdew ix-xogħlijiet fuq is-saqaf tal-Knisja. Insaqfu fuq l-artal, ħalissa fuq dawk it-travi u l-falak li se jkun hemm ħanarmaw l-scaffolding biex ikun nistgħu nirħqu fuq is-saqaf ħalli nittama l-ġimgħa d-dieħla inneħħu l-periklu għax qed hemm il-periklu ġifieri qalulna għalhekk ma tinħallu l-ħadd jidħol. Għalissa mhux se jsir saqaf bħalma kien, iżda se jsir wieħed temporanju għaliex tibqa' it-tama li l-ħolma ta' diversi rabtin issir realtà. Bħalissa tisiru l-istudju kif ġaħabbarna biex jekk ikun il-każ la darba ġara hekk u la darba ġa hemm pedament nkunu nistgħu nibnu l-kopla li dejjem kien hawn il-ħsieb li tinbena. Però għadhom qed isiru l-istudji, possibilità hija kbira ħafna